Ġett interessanti li nixtieq naqsmu miegħek li qed issegwina propju llum waqt dan il-programm. Ħbieb, ħaniftħu il-programm tagħna b'kantant illi huwa maħbub ħafna b'esperjenza kbira, karriera twila illi m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni. U llum bi pjaċir ħaniftaħ il-programm bil-kantant bravu Mike Spiteri. Kif tinżel l-isfel mill-bankina Mil-wil kollha tħaħir jibqawk għax-xogħol Tista' ssib fjura fil-kantina Neon kaħlani ġej mill-jukebox Xalu purina Nixtieq li tarani nixtri lak rock Tajt sansir fjura fil-kantina Li tixtieq tiġi lura dar Lej forsi ġie minn kliem l-artar L-ammur massir ta' żewġ titfal F'ambjent għaddis ta' żmien għażiż fejn tixal ix-xemx għalina tnejn Mal-feedback xbien ta' dawn ħamin qatt ma jidbil minkejja snin Kien hemm jiem u kien hemm snin u kellna sar qatt ma naf irid aħjar Kien mar ħażin għax telqet mill-ġardin tal-ħomm li bnejn għadnej fl-imkien Nsiet iż-żgħar u marret fil-kantina Fost il-ġumm u sfara fl-inċens qares Xulub xabba